F'Ottubru li għadda ġi ċelebrat is-Sinodu taż-żgħażagħ. Kienet esperjenza kbira fejn numru kbir ta' sfijiet iltaqgħu flimkien ma' numru sabiħ ta' żgħażagħ biex jiddiskutu l-aspetti kollha tal-ħajja taż-żgħażagħ, l-aspetti taż-żgħożija. Ċertament matul dan is-Sinodu kien hemm ħafna interventi interessanti, però xtaqt jiena nagħmel kumment żgħir dwar dak li jgħid is-Sinodu u anke x'qalu żgħażagħ fil-konfront tagħhom mal-familja. L-ewwel nett dan is-Sinodu jsemmi xi ħaġa importanti ħafna li żgħażagħ ħerġin mill-familja. Allura żgħażagħ jixtiequ illi fil-familja isibu dik l-esperjenza, dik ix-xhieda li tanti importanti li tgħinhom mhux biss fil-ħajja nisranija tagħhom ma wkoll anke f'dak li jagħmilhom verament żgħażagħ umani. U allura dan is-Sinodu jisemmilna mod speċjali ir-rabta li żgħażagħ għandhom mal-familja. Isemmi pereżempju kemm iż-żgħażagħ jieħdu u ħadu mill-ġenituri l-esperjenzi, ix-xhieda, it-trobbija u din tidher ħafna anke mill-fatt li iż-żgħażagħ jixtiequ ħafna illi rabbu huma stess lil uliedhom bħal huma stess irċivew din it-trobbija tajhom mill-ġenituri. U allura waħda mill-affarijiet importanti li jsemmi s-Sinodu huwa l-eru tal-familja, il-familja bħala punt ta' referiment u privileġġjat. Iż-żgħażagħ l-ulied japprezzaw l-imħabba u l-għoża tal-ġenituri. U allura għandhom qalbhom ħafna ir-rabtiet familjari li jittamaw li huma wkoll anke l-qudiem jirnexxielhom jagħmluhom dawn meta isawru familja. Bla dubju, ċertament waħda mill-affarijiet li iż-żgħażagħ tippreokkupahom ħafna hija separazzjonijiet, divorzji, it-tieni rabtiet li dawn allura joħloq fil-żgħażagħ tagħna ċertu biża', inċertezza. U allura jħarsu b'mod dubjuż lejn iż-żwieġ u lejn il-familja. Però semmi s-Sinodu pereżempju f'paragrafu 32 in-nanniet spiss joffru kontribut deċissiv fl-affett u fl-edukazzjoni reliġjuża. Jiġifieri n-nanniet ukoll jistgħu joffru modell għal kif iż-żgħażagħ jistgħu ħarsu mod pożittiv lejn iż-żwieġ u l-familja. Isemmi wkoll anke ir-rwol tal-om. Il-figura tal-om jibqa' rwol importanti ħafna għaż-żgħażagħ u jqisu bħala essenzjali biex jistgħu jikbru wkoll anke f'dak li jħarsu lejn il-figura tal-om. Isemmi wkoll anke il-Sinodu l-eruq kulturali minn fejn ħarġu żgħażagħ tagħna. Isemmi u allura kull darba is-Sinodu jirrepeti r-rwol tan-nanniet. Għaliex? Għax kif jgħidilna wkoll anke f'momenti oħrajn anke l-Papa in-nanniet huma l-minjera tal-erf, il-minjera tal-esperjenza, il-minjera tas-sagrifiċċju, il-minjera tal-valuri, u allura iż-żgħażagħ jgħidilna kemm importanti li jkunu kapaċi jitalmu wkoll anke mill-passat li minnu ġejjin, mod partikolari il-ħafna doni moddija lilhom mill-ġenituri min-nanniet. Il-bagalja li jagħmluhom iż-żgħażagħ illum huma l-bagalja ta' dak li huma jieħdu mid-dar, jieħdu mill-familja tagħhom, jieħdu mingħand il-ġenituri tagħhom, jieħdu mingħand in-nanniet tagħhom. U għalhekk jgħid meta ngħinu liż-żgħażagħ jiskopru l-għana ħajta li modi tal-passat jagħmlu memorji tiegħu u jindew bih tajjeb għall-għażliet u l-possibiltajiet tagħhom. Dan ikun veru emil ta' mħabba lihom fid-dawl tal-iżvilupp tagħhom u tal-għażliet li huma msejħin li jagħmlu aktar il-qudiem. Walli hawnhekk il-Papa qed jgħid kemm importanti li iż-żgħażagħ ma jinqatawx minn kultura, mit-trobbija, minn dak li jagħmluhom żgħażagħ għax huma ovvjament ħarġu mill-familja. Waħda mill-affarijiet importanti wkoll anke li jsemmi is-Sinodu f'paragrafu 162 jgħid l-akkumpanjament, isem fuq l-akkumpanjament. Anke hawnhekk se jitkellem l-akkumpanjament tal-koppju tul il-mixja tagħhom ta' tħejjija għaż-żwieġ. Waqt li nżommu f'moħħna li hemm bosta ovvjament modi leġittimi ta' kif jistgħu jiġu organizzati. Ċertament hawnhekk issa se nitkellem jiena dwar
il-preparazzjoni tal-arajjes għażwieġ dak li aħna nsejħulu b'mod komuni ħafna l-kors ta' Kana. Jiena nixtieq nieħu l-opportunità biex permezz ta' dan il-kumment nagħmel enfasi fuq il-bżonn li din it-tħejjija ssir kemm jista' jkun minn kmieni. Illum minħabba ċerti sitwazzjonijiet, minħabba il-karriera, minħabba ċerti studji, ħafna żgħażagħ, ħafna koppja rajjes qegħdin iħallu t-tħejjija żwieġ ftit żmien qabel iż-żwieġ propju. U dan forsi ma jgħix biżżejjed biex iż-żgħażagħ jiskopru jenkella jindunaw jew jiddiskutu issues li għandhom x'jaqsmu ma' relazzjoni tagħhom il-qudiem. Għalhekk il-Papa jsemmi b'mod speċjali mhux qed nitkellmu fil-katekiżmu, il-preparazzjoni għaż-żwieġ, imma jeħtieġ li matul din il-preparazzjoni is-sinu jridu jsemmi l-ewwel nett il-laqgħa tagħhom ma' Kristu. Ħafna miż-żgħażagħ tagħna llum wara li jkunu għamlu l-griżma ma jkollhom ebda kontatt iktar mal-fidi tagħhom, spiċċaw mid-dutrina, forsi anke jibqgħu ma jmorrux il-quddies, u allura il-preparazzjoni għaż-żwieġ waħda mill-affarijiet importanti hija dik li nsejħula il-kerigma, il-laqgħa tagħhom mal-mulej. Hija importanti wkoll barra il-laqgħa tagħhom ma' Kristu li jkunu kapaċi wkoll anke jagħmlu eżami ta' relazzjoni tagħhom. Ħafna drabi ġieli u din naraw anke wara l-kors ta' Kana nibdew nindunaw kemm il-kors għenhom biex jiskopru ċerti affarijiet li qabel ma kinux jirriflettew dwarhom. Għalhekk l-akkumpanjament għaż-żwieġ, preparazzjoni tagħhom għaż-żwieġ, importanti jgħidilna sinu din nikkumpanjaw l-familji żgħażagħ mhux biss waqt iż-żmien tal-preparazzjoni, imma wkoll anke waqt is-snin tant importanti l-snin tal-bidu tal-ħajja miż-żewġa. Għaliex għax ovvjament hemmhekk jibdew ir-realtà proprja. Veru, rridu ngħidu wkoll ħafna mill-koppja rajjes illum ikunu qed jgħixu flimkien, u allura f'ċertu sens ikun ġa sar jafu xi ftit lil xulxin, però il-commitment veru jsir dikinhar meta jkun qed jiċċelebraw żwieġ tagħhom. Meta qed jgħixu flimkien, il-commitment ikun biss commitment parzjali. Però il-Papa jgħidilna kemm importanti li aħna barra nagħtuhom il-laqgħa tagħhom mal-mulej ngħinuhom ukoll anke biex jifhmu li dan huwa commitment għal dejjem, commitment li għandu bżonn l-arajjes tagħna jkunu ttrenjati tajjeb fih, imma wkoll il-bżonn li aħna ngħinu lil dawn iż-żgħażagħ biex din il-ħajja dan il-vjaġġ li aħna nsejħulu il-vjaġġ ta' żwieġ ikun verament vjaġġ mhux biss weħedhom imma flimkien ma' Ġesu u wkoll anke akkumpanjat mill-familjari, mill-ħbieb tagħhom. Bekk allura nkunu verament Sammaritani tajbin għaż-żgħażagħ li bdew il-mixja tagħhom fi żwieġ.